Ħanaqra minn vers 3 sa vers 7 u l-enfasi ħajkun fuq l-ewwel żewġ tifrus ta' vers 3 u vers 4. Il-messaġġ huwa mibni fuq daw iż-żewġ tifrus. Imbierek ikun Alla, missier Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-modrijiet u Alla ta' kull faraġ, li jfarraġna fl-afflizzjoni kollha tagħna biex inkunu kapaċi nfarġu l dawk fi kwalunkwe afflizzjoni bil-faraġ li bih aħna nfusna mfarġin minn Alla. Nasru dal-5 tifrus u jekk ikollna noħorġu s-sustanza f'kelma waħda hija faraġ. 10 darbit tissemma l-kelma faraġ f'dawn il-5 tifrus, kull faraġ, is-simpatija, il-komfort, konsolazzjoni, hekk tfisser. Faraġ tant essenzjali għall-Apostlu Pawlu u għal Timotju fit-tiġrib li kienu qed iġarbu u tant importanti u meħtieġa minna l-koll, speċjalment meta nkunu għaddejjin minn xi tip ta' afflizzjoni. L-Apostlu Pawlu kien jaf xiġifieri l-afflizzjoni għaliex minn kull tip ġarrab, fil-fatt f'kapitlu 7 jgħidilna konflitt li minn barra u biżgħat minn ġewwa. U f'kapitlu 11 fl-istess epistola jgħidilna wkoll u jtina elenku twil lista impressjonanti ta' it-tiġrib li għadda, persekuzzjoni, tħaġġir, eċċetera. Ġifieri l-Apostlu kien jaf xiġifieri it-tiġrib. Però Pawlu kien jaf xi ħaġa oħra wkoll. Kien jaf x'għandu jagħmel meta jsib ruħu iffaċċjat b'xi afflizzjoni, idur lejn Alla, jagħtih it-toqol tiegħu u jistenna minnu il-faraġ. Mela mhux biss jesperjenza l-afflizzjoni, però wkoll kien jaf x'għandu jagħmel. L-aħwa il-bnedmin kollha, vera, inklużi kull Kristjan, xi darba jew oħra xi ftit jew wisq irid iġarrab xi forma ta' afflizzjoni, jista' jkun inkwiet il-familja fuq ix-xogħol, uġigħat, ansjetà, mart, problemi, għajdu li intom, xi ftit jew wisq xi darba jew oħra l-koll kemm aħna ħanġarbu xi afflizzjoni kif ngħidu l-koll f'baħar wieħed, ninsabu. Però mhux kulħadd jiddilja mat-tiġrib bl-istess mod. Mhux kulħadd jiddilja mal-afflizzjoni bl-istess mod. Aħna bħala Kristjani, bħala wlied Alla, missierna, suppost inġibu ruħna b'mod differenti mill-infidili, minn dawk illi ma jridux jafu b'Alla. Suppost aħna minn flok ħanajtek nippanikjaw, niddispraw, nindannaw, nieħduha kontra Alla u nintlew ansjetajiet u dubji, suppost nduru leħ, nagħtuh it-toqol tagħna u nirċievu minn għandu il-faraġ. Imbierek ikun Alla, missier Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-modrijiet u Alla ta' kull faraġ. Żewġ titli dawn l-aħwa. X'vers rik, Sinjur. X'lingwaġġ tremend. Alla, missierna. Is-sors, il-funtana, in-nixxija ta' kull modrija u faraġ għal-niesu. Taħseb dwar Alla, b'dan mod elevat meta tkun afflitt. Għandek din l-istampa grandjuża ta' Alla meta ssib ruħek f'xi problema, meta tħossok marsus, hemm xi trabil, inkwiet, imtaqqal b'xi toqol. Tirrelata m'Alla bħala l-missier tal-modrijiet, tersaq leħ, tavviġinah bħala Alla ta' kull faraġ. L-aħwar ma nagħmlu żball, għax ġieli nagħmluh dan l-iżball illi fi żminijiet diffiċli ninsew lil Alla. Ninsew lil Alla u nfittxu l-faraġ tagħna mingħand xi ħadd jew minn x'imkien ieħor. Ma nkunux boroħ bħal poplu fi żmien Ġeremija u nitilqu lajn ta' il-maġiri li huwa Alla biex inħaffru bjar imxaqqin li impossibbli jżommu lura. Ma nkunux boroħ li fl-afflizzjoni tagħna ninsew l-Alla u nduru lejn xi ħadd jew lejn x'imkien ieħor. Allura l-aħjar strateġija għalina meta nkunu għaddejjin minn żmien ibes x'inhi nduru direttament lejn Alla missierna u nistennew lilu jfarraġna, lilu jagħtina l-komfort. Ħankunu konvinti bħas-Salmista fejn qal meta l-ansjetajiet tiegħi jimmultiplikaw fija, ġifieri jkunu ħafna,
il-konsolazzjonijiet tiegħek, il-faraġ tiegħek jaxqu lir-ruħi. Qed taraw x'viżjoni għandu meta it-trabi l-ansjetà jimmultiplika, il-faraġ tiegħi jaxxaq lir-ruħi. Din hija l-konvinzjoni li jeħtieġ ikollna bħala Kristjani, bħala wlied Alla. Imbirek ikun Alla li jfarraġna fl-afflizzjoni kollha tagħna. Il-faraġ tal-mulej jkopri kull afflizzjoni, u l-afflizzjonijiet kollha. Kollha. Ok, kelma importanti. Hemm afflizzjonijiet ngħidulhom afflizzjonijiet normali, komuni, ġenerali ta' kuljum. L-inkwiet fuq ix-xogħol, niked wejja kif qed ngħidu, taqlib l-emozzjonijiet, dawk Alla jkoprihom. U hemm afflizzjonijiet ukoll, xi wħud minna ngħaddu minnhom, li huma relatati mal-fatt li aħna Kristjani. Hemm mal-fatt li aħna tal-mulej u nagħtu xita tiegħu. Ħajpersegwitawk, forsi jitħu bik, jwarbuk, żewġ kategoriji ħanajtek ta' afflizzjoni, illi Alla jkoprihom ukoll. Però kategorija oħra rridu noqogħdu attenti. Għaliex fil-fatt mhux l-afflizzjonijiet kollha, Alla jfarraġna fihom u għalihom, għax hawnhekk m'aħniex qed nirreferu neċessarjament għal dawk l-afflizzjonijiet illi nġibu fuqna nfusna minħabba d-dub, jew id-diżubbidjenza tagħna li ma nkunux indimna minnha. Pereżempju hemm afflizzjoni li ġejja li traskuraw il-mezzi tal-grazzja, ma nitolbux, jew nkella afflizzjoni li nġibu fuqna nfusna minħabba las, nuqqas ta' impenn, minħabba li nitħabbu mad-dinja u nagħmlu l-kompromessi. Peter Masters jgħid hekk, tistennix faraġ mingħand Alla għal dawn. Hemm problemi li ġibt fuqek innifsek, riżultat u konsegwenzi ta' dnub u d-diżubbidjenza tiegħek. Kompli. Jekk trid il-faraġ tal-mulej fihom, l-ewwel trid tindem minn dak l-att emil jew kliem mitneb. Allora rridu noqogħdu attenti l-aħwa. Hemm ruxmata però ta' afflizzjonijiet oħra li ntaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum u għalihom Alla jkun inna Alla ta' kull faraġ li jfarraġna fihom kollha. Mela allura mmorru għandu għax ċerti li ju ta' rida tajba, ċerti li ju ħajfarraġna meta pereżempju ninsabu f'qiegħ ta' sodda, morta d-dar, jew l-isptar, ħajfarraġġa meta aħna qegħdin fiċ-ċimiterju nitfnu, xi ħadd tażiż tagħna, ħajsimpatizza magħna meta nħossuna waħedna, minsija, avolja mdawrin bin-nies, avolja mdawrin bil-membri tal-familji tagħna. Ħajfarraġna meta għaddej minn dawk li nitqalbu nistgħux norqdu b'xi inkwiet. Alla jkun inna Alla ta' kull faraġ, dejjem u kullu mkien, għaliex ifarraġna fl-afflizzjonijiet kollha tagħna. Kun fejn tkun għaddej minn xi xaddej Alla kapaċi u jrid jagħtik il-faraġ tiegħu. Għaliex kif għannu huwa l-missier tal-modrijiet li jfarraġna fl-afflizzjoni kollha tagħna. Però l-vers ikompli. Hekk għattu attenti, ma jaqafx hemm, ikompli hekk. Biex inkunu kapaċi nfarġu lil dawk fi kwalunkwe afflizzjoni bil-faraġ li bih aħna nfusna nfarġin minn Alla. Alla jfarġek, imma għandu skop. Alla jfarġek, sintendi l-ewwel skop huwa li huwa missier. Dak huwa l-ewwel skop, missier li jixtieq jisullevak, jgħinek u jserħek, dak huwa l-ewwel skop. Alla jfarraġna, però hemm skop ieħor. U ma rridux nimmissjaw għalina, għaliex Alla jfarraġna wkoll biex jagħmilna kapaċi imbagħad li nfarġu l-oħrajn li nkunu għaddejjin mill-afflizzjoni kif għaddejna aħna. Italmu din lezzjoni bażika jekk għadkom ma tallimtuhiex, ma kull barka dejjem hemm dmiru. Ma kull barka dejjem hemm dmir marbut. Alright, mela, pereżempju, ċevejt il-ħniena u l-maħfra minn Alla, int fid-dover li tħen u taħfar l-oħrajn. Alla fdalek xi don, birkek b'xi don b'xi ħila, int fid-dover li tħadmu biex tkun ta' edifikazzjoni għal ħudek u sejrin hekk. Jekk Alla birkek, ma dik il-barka hemm marbut dover, dmir. Allura jekk irċevejt il-konsolazzjoni minn Alla, jien fi dmir li nikkonsla l-oħrajn. Jien ġejt mejun minn Alla, assistini, farraġni, issa waqaf fuq saqajja, ejja ma nkunx egoist.
u niġi naqgħu mill-oħrajn li forsi għaddejjin minn xi afflizzjonijiet simili. Le. Kalla farġek l-iskop li Alla farġek ukoll huwa biex inti tkun kapaċi tfarraġ il-ħaddieħor. Importanti ħafna. U jekk nifhmuha din tista' taffettwanna il-mod li nħarsu lej l-afflizzjoni tagħna. Għaliex jekk għandi din f'moħħi li hemm skop illi Alla ifarraġni fl-afflizzjoni, allura x'ħajġri li nibda nħares l-afflizzjoni aktar milli xi saħta jew xi disgrazzja bħala barka. Bħala barka. Għaliex Alla ħajamilni kapaċi wkoll imbierek l-oħrajn. Bidlinna l-viżjoni, l-veduta ta' kif inħarsu lej daw l-afflizzjonijiet. Ma nibqgħux narawhom bħala xi ħaġa kera, imma aktarx bħala xi ħaġa sabiħa. Importanti, narawhom bħala barka lina aktarx milli xi sfortuna. U allura konvinti li minnhom ħajħorġ il-ġid. Mhux hekk jekk wara li Alla jfarraġni fihom. Jien ħankun kapaċi aktar infarraġ l-oħrajn, mela dik l-afflizzjoni minna ħajħorġ il-ġid għalija u għal ħaddieħor. Qegħdin taraw differenza kif napproċċjaw anke mbagħad l-afflizzjonijiet jekk ikonna din il-viżjoni. Pereżempju f'Kap 7 nsibu eżempju ta' dan sabiħ. Pawlu jgħid li meta ġew fil-Maċedonja laħamhom kien bla ebda rpos u kienu tribulati minn kull maniera. Taraw kienu hekk. U mbagħad jikteb. Iżda Alla li farraġ lill abbattuti ġifier dawk depressati ta' qalbhom maqtuha. Farraġna bil-miġja ta' Titu. Mhux biss bil-miġja tiegħu, iżda wkoll bil-faraġ li bih tfarraġ fikom. Mela Titu tfarraġ mill-Korintin. Mar u kien ta' faraġ għall-Apostlu. Din hija kif jaħdem Alla u kif irid jaħdem Alla fil-ħajja tagħna. Meta nkunu f'xi afflizzjoni u nirċievu il-faraġ. Imma mistoqsija tiġi kif ħanfarġu xulxin issa fil-prattika. Mhux hekk nistgħu naqblu right, nirċievu l-faraġ minn Alla, rridu nfarġu xulxin, ma kif? Bliema mod ħanamlu dan. Jekk fil-patt il-qadim hemm persuna li ħaqqa l-midalja tad-deheb ta' kemm għaddiet minn tiġrib. Min huwa? Ġob. Naħseb jiena jieħu l-midalja tad-deheb. U Ġob kellu 3 tiħbieb illi għamlu minn kollox biex ifarġuh. Però l-daw taf sejħilhom farraġa miżerabbli. Farraġa miżerabbli. Għaliex? Għax minn flok dewwulu l-ferita daħlu subbajhom fija u iktar ħawru, allura nflok għajnuh għamlu iluwar, fixkluh, għanajtek. Tkunux sorpriżi li anke llum il-ġurnata għadna nintaqgħu ma eżatt l-istess tip ta' farraġa. Nintaqgħu magħhom, dispjaċir ngħid, fil-ġemat tal-Word of Faith. Dawk in-nies li ħadnu dottrina u dak il-Vanġelu ta' prosperità, ngħid li evanġelu fals u misħut, issibhom hemm. Taqsam magħhom li inti marit u x'jgħidulek minħabba tmut tiegħek. Għax Alla qatt mirida tiegħu li inti tbagħti u timrad. Taqsam magħhom li għandek xi problema minħabba xi spiritu ħażin li hemm fik. Għax Alla qatt ma jrid illi inti tkun afflitt. X'faraġ dak? X'komfort joffrulna? Konsulaturi miżerabbli ta' bilħaq. U jalla l-mulej jeħlisna minn nisek u jalla l-ħares qatt xi ħadd minna ikun dan it-tip ta' farraġ. Ammetti, mhux faċli tfarraġ. Ma nafx inkom, mhux l-ewwel darba li nħossni x'ħanaqbad ngħid, ma nafx ħanaqbad jekk ngħid, bniedem jaqsam miegħek xi ħaġa u titfixkel. Nammettu, il-kol dajfin, vera, però jalla llum nitalmu naqra minn dak li naqsam magħkom. Nitalmu ftit kif nistgħu nkunu farraġa aħjar. Bi ftit suġġerimenti prattiċi. Ħantikom ftit do's and don'ts jgħidulhom biex jgħinuna. Alright, għal tal-inqas ngħidu wara, ħanavvanzaw naqra. Ħalli jekk nintaqgħu ma' xi ħadd nkunu naqra aħjar kapaċi nafu kif infarġuh. Ta' ġifieri huma suġġerimenti dawn. Wieħed mill-iżbalji komuni imma komuni ħafna, u ovvja n-nies ma jkunux konxi tiegħu, huwa li appena jiġi ħadd fuqek u jaqsam miegħek marit għandi xi problema, appena jibda jaqsam miegħek tidħol inti u tgħidlu iwa tax jien
jew għax ħija, jew għax oħti, u taqbad tirrakkontalu il-problema ta' missierek, ta' ommok, fimt? L-aħwa, m'hemmx komfort f'dan għal-persuna fl-afflizzjoni. Tagħmluhiex, taf kemm nagħmluha, ovvjament minn esperjenza u jkun konxu, kif tkunu konxu tagħha, jkollkom bżonn farax tindunaw kemm komuni, għax kif tajt xi ħaġa, ejwa ta' jiena hekk hija hekk hija. Jien għandi bżonn min jismani u tispiċċa inti tabbini fim bil-pis bl-intenzjoni tajba. Tagħmilha ta' żball. Żball, jisek teħħajġek l-esperjenza ta' dak u d-daħħal tiegħek. Tajna vitaw għaliex minnu mtaqqal minnu fl-afflizzjoni qed tkomplix tajlu. Alright, u tabbih b'afflizzjonijiet ta' xi ħadd ieħor anke jekk ħareġ minnu. Żball ieħor. Tisparawx dik li għajdula l-bullet 8 to 8. Tajdu li biex inġej. Xi ħadd jixxerja miegħek xi afflizzjoni, iva, imma kollox jaħdem għal ġid ta' dawk li jħobbu lill-Alla. Rumani 8:28. L-aħwa hemm logħob, tifhmunix ħażin, li nixxerjaw din l-iskrittura u skritturi oħra. Imma mhux mill-ewwel, mhux kif jibda jkellmek xi ħadd mill-ewwel tisparalu dik il-bullet, ma tagħtih ċans, xi ħadd qal il-vers veru tajjeb, però timing jista' jkun veru ħażin. Tisparawx il-bullet 8 to 8. Żball ieħor. Ma nfajrux left, right and center pariri bla dodge. Noqogħdu attenti l-aħwa għaliex li jiġri huwa dan ġieli. Mela inti jiġi xi ħadd u jaqsam miegħek problema, afflizzjoni u x'inhu. Issa, jekk inti xi ħaġa ħadmet għalik fil-passat, alright, għaddejt minn xi problema u ħadmet, għamilt xi ħaġa u ħadmet. Kun konxi li mhux bil-fors taħdem għal dik il-persuna. Qegħdin niftehmu għal taqbadx taġġel xi ħaġa li ġara lilek u solvejta tkun mill-ewwel taqbad u tgħidlu għamel hekk jew tagħmilx hekk. Importanti din hija l-istorja tagħhom, mhux l-istorja tiegħek. Alla għandu skript għal dik il-persuna li jista' jkun differenti mill-iskript li kiteb għal ħajja tiegħek. Mela taqbadx tipproponi jew għar minn hekk timponi xi parir personali tiegħek. U speċjalment anke dina jkunu konxi tagħtux pariri jekk ma talbukx għal parir. Stenna, x'differenza mill-bniedem jgħidlek x'taħseb għandi nagħmel jew x'taħseb hemmhekk. Tista' tissuġġerilu. Imma ħafna drabi nagħtu pariri mingħajr ma l-persuna jkun staqsa lihom. Orajt ejn nistennew, dan huwa żball komuni ieħor. Ukoll, nsemmu ħaġa oħra. Meta persuna taqsam miegħek l-afflizzjoni u wkoll tibda tixxerja miegħek li qed taqta' qalba, li donnu qed tħossa li Alla nesija, daw l-affarijiet li f'għajnejk jidhru żbaljati u negattivi, tikkoreġix mill-ewwel. Taqbadx mill-ewwel tikkoreġi. Nagħtu ċans il-persuna tbati b'mod imperfett. Tifhmu għadi? Il-persuna jaf. Il-persuna jekk huwa Kristjan jaf li dak li qed jgħid mhuwiex korrett, jaf li qed jiżbalja, jaf li Alla ma nesieħx, jaf li Alla du jħobbu, jaf. Tikkoreġix mill-ewwel. Ħafna drabi mill-ewwel, imma ma taf mhux suppost Alla bum mill-ewwel nikkorreġuha. Żball komuni li nagħmlu bil-ħsieb tajjeb u b'intenzjoni tajba biex minn għalina nfarġu lil xulxin. Nagħmlu l-wisa l-aħwa u nagħtu żmien għall-persuna biex iġarrab dik l-afflizzjoni anke jekk b'mod imperfett. U jasal tibżax jekk jasal il-mument li tindun li bżonn tikkoreġi, mela le, mhux mill-ewwel kif tisma' xi ħadd jixxerja xi ħaġa tikkoreġih. Alright, mill-ewwel le. Dawn huma wħud mill-iżbalji tal-iktar komuni li naħseb jiena għax hemm jista' jkun hemm żbalji oħra. U rridu nevitawhom, kunu konxi tagħhom u la darba smajnihom illum ħadd indunaw meta tagħmluhom kemm huma komuni. Imma nevitawhom kemm jista' jkun. Però ħa nagħtikom ftit ukoll suġġerimenti pożittivi. Naqra duż. X'nistgħu nagħmlu? L-ewwel ħaġa, isma'. Għati ċans li l-persuna tkellmek u tesprimi li l-annifisa
u tispjegalek anke jekk fit-dettal minn xi għaddejja, x'qiegħda tħoss. Il-ħsibijiet li qed taqluha, il-problemi li għandha, għati ċans, tinterrompix. Żipp, ieqaf u isma' jekk trid tkun ta' Faraġ sew, importantissima. Tħossokx bil-forsi tajt xi ħaġa, ġieli tgħaddu minnha isek irrid ngħidilha xi ħadd. Isma' ġieli persuna kull ma jkollha bżonn xi ħadd illi jisma' waqt li jekk taqsam it-toqol. U biżżejjed tkun għalih. Allura tħossokx bil-fors irid ngħid xi ħaġa, le. Isemgħu b'attenzjoni l-aħwa. X'jiġifieri? Hawn min joqgħod jisma' u waqt li qed jisimgħek tinduna tiġi qed jippjana x'irid jgħidlek. Tħossu minn seba' minn il-bogħod. Mhuwiex hemm, qed inkellmek u m'intix hemm, qed taħseb x'ħad tgħidli. Dik mhix qed tisma' b'mod attent. Le, attent, ħares lejn il-persuna, ħares lejn il-body language, għajnej jiddemmaw, forsi tibda tirtrijad, attent. Titfalek messaġġi, jisemgħu b'attenzjoni biex nkunu kapaċi nfarġu sew il-xulxin. L-aħwa jekk hemm bżonn u ma fim xi ħaġa, staqsi. Isma' hekk fimtek sew, allura hekk qed tħossok, staqsi. Biex tifhem sew minn xi għaddejja dik il-persuna. Ma nistax nenfasizza l-aħwa naħseb jiena iżejjed l-importanza li nisemgħu. Ma nistax, meta niġu biex nfarġu xulxin. Ma nistax ngħidilkom kemm huwa importanti. U m'hemmx għalfejn tkun ħadd xi kors fil-counseling ta' biex tisma' biss. M'hemmx għalfejn, kulħadd kapaċi ma tagħmel xejn jekk tisma' b'attenzjoni. Ġabbu jgħidilna kull bniedem għandu jkun pront biex jisma' dewwiem biex jitkellem. Ejn applikawha dik. Pront biex tisma' attent, imma dewwiem fit-tul biex titkellem. Imbagħad mod ieħor nistgħu nfarġu xulxin dejjem mod xieraq huwa tan-nieqa biżżejjed. Tabtiba. Taqbad l-idej dak li jkun, għafsa tal-idej. Qed ngħidilkom Faraġ kbir. M'hemmx għalfejn ħafna kliem. Daqshekk. All right, kunu konxi dawn huma l-modi li għandna nfarġu xulxin. Sa Pawlu fl-ewwel Tessalonkin jikbilhom hekk il-Kristjani, għalhekk ikkonslaw lil xulxin, farġu lil xulxin b'dal kliem. Ġifieri mela allura mhux necessarjament dejjem ma jkun hemm il-post u l-mument li nfarġu xulxin anke bil-kliem. Ġifieri mhux biss billi nisemgħu u dak li għadna, kliem li jkun bil-għaqal f'waqtu f'postu importanti jkun meqjus bil-grazzja meta nitkellmu nużaw ton ħelu l-aħwa mhux goff. Ġili tajt xi ħaġa, tkun sabiħa ma t-ton ikun ħażin. Nużaw tonijiet ħelwin. Meta nfarġu bil-kliem, għax ġili anke ma jirċevix il-kliem, il-persuna jirċievi dik l-imħabba li toħroġ mit-ton tal-vuċi tiegħek. Hekk aħna magħmulin. X'ħa ngħidu l-dak li jkun biex nfarġu għax kif għattilkom kultant għax ħanaqbad ngħidlu, titfixkel. Għantikom ukoll ftit suġġerimenti. L-ewwel nett, tfakkira f'posta tiswa ħafna, tfakkar xi ħaġa dak li jkun. Jekk dejjem tara fil-bżonn li għandek titkellem, tfakkira dwar xi karatteristika tal-karattru tagħha, jew ta' xi attribut tagħha. Fakru, għallu dak li smajt illum għallu missier. Tinsix, tfakkira f'posta. Fakru dwar dak li Alla għamel fil-passat ma' nies oħrajn, kif ħelishom. Mela le, tfakkira, dik tista' tgħidha bil-kliem. Imbagħad kuraġġ. Kelma waħda. Tafu li Sidna Jeżu Kristu farraġ 5 darbiet, ma tantx nintaqgħu li Ġesu farraġ 5 darbiet farraġ bdil kelma biss. Kuraġġ, tarsej, bil-Grieg. Lil wieħed mifluġ, lil mara fit-tnixxija tad-demm tarsej, kuraġġ. Lid-dixxipli fuq id-dajsa mwerwrin u fil-kamra ta' fuq, kuraġġ. U lill-Apostlu Pawlu f'Ġerusallem wara dak l-istorbju sħiħ tal-Fariżej, kuraġġ. Allura fuq l-eżempju ta' Sidna, nużawha dil-kelma, kuraġġ. Kelma waħda, ma tistax tfalli biha fil-mument tajjeb, kuraġġ. Użawha meta tiġu biex tfarġu il-xulxin. Issa barra il-kliem
jekk hemm mod li nfarġu xulxin ukoll huwa billi nitolbu għal xulxin l-aħwa. Kemm huwa importanti wkoll dan. Irresqu lill-individwu li tibati quddiem Alla. Nimxu fuq l-eżempju ta' ħafna nies intaqgħu magħhom fl-Iskrittura, pereżempju dawk l-irġiel li għax ma setgħux jgħaddu għand Ġesu taraw fuq il-bejt fetħu x-xorok u niżluh fl-istreċer. Hekk nagħmlu ma' xulxin. Naf li inti afflitt ħammur għand Ġesu u niżlek bl-istreċer għandu. Xemm aħjar minn hekk milli tqiegħed il-persuna f'riġlej Ġesu, f'riġlej Alla ta' kull faraġ. Xemm aħjar minn hekk. Jiena ma nafx intom però wkoll barra li nitolbu għal xulxin, ejja nfakru xulxin qed nitolbu għal xulxin. Jien personalment, jiġifieri forsi ma toċċ għalikom, però kull darba li xi ħadd jgħidli, sinċerament qed nitlob għalik, dejjem qalbi tintelab il-ferħ u nitfarraġ, dejjem. Ġifieri li xi ħadd tifakkarni, mo speċjali meta nkun għaddej minn xi afflizzjoni. Qed nitlob għalik. Tajt imma ħadd toqgħod l-istess kelma qed nitlob għalik. Ejju, it-talb. U li nfakru xulxin li qed nitolbu għal xulxin. X'hemm maqwa minn dan l-aħwa. Ejja nagħmluh bis-serjetà. Nistgħu, jekk inti ma tafx biex ma titlobx b'mod ġenerali, staqsi wkoll il-persuna. Inti tixtieq nitlob għalik għal xi ħaġa? Nafiha xejn daqshekk qed nitlob għalik għandek xi bżonn partikolari biex it-talb tagħna jkun iktar iffukat tafu li t-talb importanti jkun ukoll iffukat speċifiku. Ukoll f'każijiet kunu attenti, ma dirridu nimxu b'sensittività li ġieli l-persuna toffrila mhux timponila, trid nitolbu flimkien. Trid nitolbu flimkien. Però attenti hawnhekk, ma tridx tkun pushy li dak li jkun ma jistax jgħidlek le. Sensittività kemm huwa sabiħ li għall-mument tnejn minn nies wieħed afflitt u liħor li kien afflitt u nfarċ jitolbu flimkien fiżikalment jew fuq telefon. Dawn huma affarijiet li nkunu konxi tagħhom nibdew npoġġuhom aktar fil-prattika. Imbagħad ukoll nistgħu nkunu ta' faraġġ effettiv jekk persuna li tkun għaddejja mill-forn tan-nar jaħraq tal-afflizzjoni nakkumpanjawha. Nakkumpanjawha. Iqaf ma' ġenb il-persuna, offrila spalla li tista' sserraħ miegħek. Għax differenza jkun qed itsappa. Ix-ġaħat jgħidlek żomm miegħi, u nimxu flimkien. Ejja nakkumpanjaw li xulxin fl-afflizzjonijiet tagħna. U hawnhekk nagħmelna qabrekit ukoll. Ħafna jibdew jakkumpanjaw u mbagħad meta ġieli ċertu afflizzjonijiet itulhom jinsewk. Ejja nkunu nies li nibdew nakkumpanjaw dak li jkun u nibqgħu mixjin miegħu. Ma jfissirx li kuljum li toqgħod iċċempillu le. Imma min għaddej minn afflizzjoni taf xiex fi żmien diffiċli jaħseb u ġo moħħu taf x'jgħid konxu li daw l-aħwa qegħdin miegħi. Konxu u taf kemm tkun infarraġ meta għandek din il-konsapevolezza f'moħħok li inti hemm min qed jakkumpanjak. Alright, allura jien akkumpanjaw dak li jkun, mod speċjali meta jkun għaddej mill-witt ta' dmuħ. Fil-fatt, bil-Grik il-kelma faraġ, paraklesis, u l-verb parakleo ifissru imsejjaħ ma' ġenb. Imsejjaħ ma' ġenb. Ġesu tagħna x'tagħna l-Ispiritu Santu il-Parakletos. Il-Parakletos, ġifier dak li għad ma' ġembna biex jigwidana, biex jallimna, biex jispirana, biex ukoll ifarraġna ma' ġembna. Ejja aħna wkoll infarġu xulxin mod speċjali dawk afflitti billi nakkumpanjawhom fil-vjaġġ tagħhom, anke jekk dan ikun twil. Imbagħad tal-aħħar suġġeriment prattiku għajn offru wkoll għajnuna prattika għal dak li jkun. Kemm hija importanti wkoll ġieli ninsew, mhux bi spiritwali nitolbu, eċċetera, imma jkollok bżonn xi ħaġa kellimni. Jiena esperjenzajt ħadd pjaċir x'kelli bżonn minn għalija xi ħaġa għal isma jkollok bżonn dik għajdli u nagħmililek. Wow. Ejju għax kelli dubju kontx kapaċi nagħmilha. Xi ħaġa fiżika di mhi spiritwali, kemm huwa importanti. Għax dak il-ħin dak il-pis mal-pisijiet l-oħra ta' dak li jkun ħattulu int. Dak huwa faraġġ.
tagħmel wkoll nofri jekk taf li għandha tifel tifla taħabbata sejjer il-baħar għajdil isma' noħodu lek miegħi ver aktar pis għalik, imma dan huwa l-mod. Ara mhux mod prattiku illi tista' tgħin il-dak li jkun. Issa, fostna jista' jkun hawn min bħalissa għaddej ukoll minn xi afflizzjoni. Importanti li jekk inti preżentement għaddejja minn xi afflizzjoni, ftit kelmiet ta' inkoraġġiment u ta' direzzjoni ngħidlek l-ewwel qabel kollox, fittex il-faraġ direttament minn Alla. L-aħwa direttament minn Alla, ma ninsewx hu l-missier tal-modrijiet u Alla ta' kull faraġ, li farġek fl-afflizzjoni kollha tiegħek għand Alla, direttament. Importanti tippruvax tkampa waħdek. Namluħ dal-izballu hija niddilja magħha nipprova moħħi ma nħallihx jaħseb jew ma ninkwitax jew xi techniques li smajt fuq ir-radio. Mur għand Alla u itlob lilu l-afflizzjoni. Aqra l-kelma tiegħu. Mod speċjali ktib tas-salmi l-aħwa. Milux samta ma' xi ħadd jekk hemm ix-xemx taħraq tal-afflizzjoni jaqbes qabża fil-baħar tas-salmi. Ħadd ifriska. U niggarantilkom, ħassibu il-komfort, friskaw il-konfuskom bil-kelma tal-Alla, mod speċjali bil-ktib tas-salmi. Allura aqra. Ukoll ħaġa li tista' tgħinek jekk għaddej bħalissa huwa li fakkar lilek innifsek min hu Alla. Naqrawha din, pridka lilek innifsek. Aqbad ma' xi verità speċifika dwar Alla, uża bħala angwent, dellika fuq dik il-ferita, fuq dik l-afflizzjoni. Jekk għandek bżonn tiftakar li Allu Alla ta' kull faraġ, fakkarlek innifsek. Hekk ninkwit Allu Alla ta' kull faraġ. Għandi problem Allu Alla sovran, għandu pjan perfettu tajjeb għalija. Sakemm tgħaddilek dik il-ferita. Importanti. David lil Alla qallu il-virga tiegħek u l-ħatar tiegħek huma jfarġuni. X'għamel? Ftakar fil-protezzjoni tal-Alla għalih. U fil-fatt li Alla kien ħajaqalaw minn kull ħofra, kien ħajżommu qribu. Il-virga tiegħek u l-ħatar tiegħek ifarġuni. U wkoll għandek bżonn tagħmel ħaġa oħra. U di ħafna jismawha stramba. Faħħar lil Alla. Ir-ringrazzjament, sa ċertu punt għad hemm int fih. Mhux hekk inti ringrazzja l-Alla talli takdik għad hemm int. It-tifħir m'hemmx int fih. It-tifħir huwa kollu Alla. U meta tfaħħar lill-Alla ħafna drabi tinsa l-ansjetajiet u l-problemi li ġieli ma jkunux daqshekk gravi imma anke jekk ikunu tiegħek innifsek. Kemm huwa importanti l-aħwa faħruh il-Alla. Faħruh dejjem. Ara x'qallu David. Sembirek lis-sit f'kull ħin. It-tifħir tiegħu se jkun kontinwament fuq fommi. Kull ħin kontinwament. Faħru l-aħwa. Thomas Watson il-Puritan jgħid fit-talb naġixxu bħal bnedmin. Fit-tifħir naġixxu bħal l-anġli. Imbagħad ftakar ukoll li Alla mhux biss ħajfarraġ lilek u jrid ifarraġ lilek, però wkoll irid ifarraġ lill-oħrajn permezz tiegħek. U ftakar ukoll li għalkemm Alla ħajfarġek personalment, direttament, Alla jrid juża l-oħrajn. Dim tinsewix. Jekk jien għaddej minn afflizzjoni, orrajt, ħammur għand Alla u nistenna l-farraġ minnu. Ma rridx ninsa li Alla ħajfarraġni wkoll bikom. Bikom, bi strumenti. Strumenti ħafna drabi dajfin bħalma jien. Allura jekk xi ħadd tifarġek, orrajt, tagħtix wis importanza lej persuna. Tajċax dak ma tantx għandi grazzja miegħu, jew dik ma tantx għandi grazzja magħha, jew dik ma nafix. Tħares lejn min qed ifarġek. Lejn min Alla tibgħat biex jagħtik il-faraġ. Okay, tirrifjutax il-faraġ offrut. Veru, ġieli naraw superfiċjali kif għadna, ġieli jkun ukoll imperfett, ġieli tajt da ma jafx mhix għaddej, ma jafx mhix għaddejja u naf mitħsib ieħor. Imma ftakar li hu faraġ sinċier. Ejja niftakru dik, anke jekk xi ħadd tifarraġna kif għadna b'mod mhux daqshekk tajjeb. Ngħidu ma dak huwa sinċier. Dak jixtieq ifarraġni. U allura nkunu umli u nirċievu dal-faraġ, anke jekk mhuwiex daqshekk
Perfett, importanti. X'barka tremenda l-aħwa li ma nbatux waħedna. X'barka meraviljuża li fi żmien ta' afflizzjoni ikollok il xi ħadd ieħor miegħek. Kohelet, il-predikatur jgħid hekk ara. Aħjar tnejn minn wieħed waħdu. Għaliex jekk jaqa' wieħed l-ieħor jista' jqajjem lil sieħbu. Iżda miskinu minnu waħdu jaqa'. Bla ma għandu min jerġa' jgħinu. Hekk ukoll jekk tnejn joqbdu flimkien jisħnu. Iżda minnu waħdu kif jagħmel biex jisħun. U jekk wieħed jista' jeleb wieħed waħdu, tnejn iżommuh. Ħajta bitlieta ma tinqasamx malaj, ma tinqatax malaj. Imsiken aħna jekk fl-afflizzjoni nkunu waħedna u ma jkollna l-ħadd. David esperjenza di. Isemgħu lafsa ta' qalbu meta kien waħdu. F'Salm 69 vers 20. It-tmaqdir qasam li qalbi. U jien tant marid, taraw l-afflizzjoni tiegħu, it-tamaj tas-simpatija, ġifier konsolazzjoni, iżda ma kienx hemm. U għal-farraġa iżda ma sibt lil ħadd. Alla ħares nkunu f'din is-sitwazzjoni, alla ma nkunu qatt. Li nsibu ruħna timbagħtu waħedna, mod speċjali billi aħna parti minn ġema bħal din. Jekk int għaddej minn żmien relattivament kwiet, forsi tajtina laqgħet esperjenzajt faraġ, sissa u bħalissa għaddej tajjeb. Alright, infakrek illi jista' jkun xi darba jew oħra jkollok bżonn il-faraġ, però żdan it-tant taħsibx biss fik innifsek, hija oħti. Tkunx egoist, mhux għax int għaddej tajjeb, allura tiġdaqgħu tqum minn ħadd ieħor, mhux laqwa int u ċ-ċirku dejaq tiegħek u l-familja tiegħek u daqshekk. M'għandniex inkunu hekk, l-aħwa ħares il-barra. Ħares il-barra miċ-ċirku dejjaq tiegħek. Importanti, kun attent u sensittiv għall-aħwa l-oħra. Taf b'xi ħadd li għaddej minn xi afflizzjoni, taf jekk taf għamel pass. U prova mill-aħjar li tista' tkun ta' faraġ għalih. Fi Żajjar 40 hemm kmand li hu hekk. Farġu, iva, farġu lil poplu tiegħi. Lil min qed jgħid. Lilek, u lilek. Farraġ, anke jekk għaddej minn żmien tajjeb u anke jekk m'intix, ta' ġifieri, kwalinkwa żmien, farraġ. Farraġ lil ħuk, farraġ lil loħtok. Importanti ħafna. Imbierek ikun Alla missier Sidna Ġesu Kristu, il-missier tal-modrijiet u Alla ta' kull faraġ li farraġna fl-afflizzjoni kollha tagħna biex inkunu kapaċi nfarġu l dawk fi kwalunkwe afflizzjoni bil-faraġ li aħna nfusna nfarġin minn Alla. Vance Havner għalhekk. Inkunu kapaċi nfarġu sew lill-oħrajn biss meta aħna nfusna nkunu ġejna nfarġa minn Alla. Infarġa biex infarġu. Nagħmlu ftit mumenti ta' skiet.